Irrid ikollok qalb u kuxjenza tiswa xelin biex tħalli dawn il-massakri ambjentali jiġru. Din kienet ir-reazzjoni ta' Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxe meta tkellem dwar il-qerda ambjentali kontinwa li qed tissokta fil-pajjiż. Fuq Facebook, is-Sindku Laburista reaġixxa għal tqaċċit ta' ħaruba fejn minfloka issa se jkunu qed jinbnew appartamenti fiż-żonqor. Wa qal li dan il-pajjiż sar tal-biki u saqsa minn mindu l-ħarrub sar mhux protett. Is-Sindku Laburista tal-Gżira pubblika wkoll dak li qalet Lera fejn tenniet li m'hemm l-ebda tħassib ambjentali dwar il-kwistjoni tal-ħarruba. F'post li tefa' ftit tal-jemilu fuq il-medja soċjali wkoll, Konrad Borġmanxe għalli twarrab kompletament mis-settur tal-ambjent fawissu li għadda minħabba li ċertu pożizzjonijiet li jemmel li kellu jieħu bħala sindku. Fl-istess post fakkar kif fid-diskorsi jissemmew ħafna l-kunsilli lokali u jittama li l-ħidma tal-kunsilli verament tingħata priorità fejn għamel ukoll referenza għal pompa tal-petrol li mistennija ssir fil-ġnien tal-Gżira. Jem ilu, is-Sindku Laburista qal li Malta saret isa car park wieħed fejn ma nistgħux niċċaqalqu għax neħlu u insista li nħela wisq ħin biex isir trasport tal-massa tajjeb u fil-mument alternattiva m'hawnx. Is-Sindku Laburista qal li ma jistax jifhem kif ħadd mu jitkellem fuq din il-problema u li min qed imexxi qed jibqa' jara samnieħru bil-konsegwenzi qed inbatuhom aħna u l-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Fl-istess post huwa stqar bla tlaqliq li hawn kajos ħieħ u se nispiċċaw ngħidu għaddija kollox u nibku dan iż-żmien li ħlejna fejn tħallew dawn il-problemi jibqgħu kontinwament jippersistu.